Thank you. Illum qed isir iktar komuni li nies qed jixtru affarijiet online u l-fatt li qed nonfqu l-flus online hemm bżonn ta' sistema sikura ħafna. Sa ftit ta' żmien ilu meta inti tagħmel xirja online u tuża l-kard, kont tirċievi SMS one-time passcode biex inti tawtorizza dik it-transazzjoni. Illum il-BOV għamlu sistema iktar sigura minn sempliċi SMS. X'inhi u kif taħdem? Ħanaraw ftit. L-ewwel ħaġa li trid tagħmel huwa li tinstalla l-BOV 3D Secure App mill-App Store jew mill-Play Store u tissettja. L-ewwel pass tiftaħ l-application. It-tieni pass tikklikja fuq Sign Up u ssib ruħek fl-Enrollment page fejn hawnhekk tista' tdaħħal in-numru tal-kard manwali jew inkella tieħu it-tratt tal-kard. Jekk għandek iktar minn kard waħda f'ismek, tista' tagħżel l-in-card trid u tdaħħal dawk in-numri. Il-cards l-oħra jiġu awtomatikament sinkjati mas-sistema. Hekk m'għandek bżonn tirrepeti din il-proċess għal kull kard. Qafas Continue, daħħal is-CVV li tinsab fuq wara tal-kard u erġa' qafas Continue, u mbagħad ħadd tirċievi one-time passcode fuq il-mobile bin-numru li għandek reġistrat mal-bank u daħħal dan il-passcode fl-app. Issa trid tivverifika l-identità tiegħek permezz ta' biometric authentication bħal fingerprint. Fil-pass li jmiss trid tikkrea passcode ta' 5 numri. Issa importanti tikkrejaw passcode li ħadd tiftakru għax ħatużawh kull darba tixtru online. U l-proċess huwa lest. Issa nista' mmorru nixtru online. Mela jiena għażilt il-prodotti li nixtieq u meta niġi fil-checkout u niġi biex inħallas f'dan il-ħanud virtwali, ħaniġi redirected għal din il-page. Mid-drop down menu tagħżel push notification u fuq il-mobile tiegħek ħadd titlalek notification bħal din li tgħidlek biex taċċessa il-BOV 3D Secure App. Hawnhekk ħajkollok option li tagħżel via SMS, imma din hija temporanja biss. Ġifieri aħjar tidra mill-ewwel is-sistema l-ġdida. Kif iddaħħal il-password jew il-fingerprint fuq id-device li tkun qed tixtri ħassib din il-paġna u l-option li tgħidlek proceed once authentication is successful. U mbagħad hemm it-transazzjoni tkun kompluta. Issa jekk tkun f'pożizzjoni fej il-computer li qed tuża biex tixtri għandu l-internet imma il-mobile tiegħek m'għandux internet access, hemm mod ieħor li tista' taħdem. Li għandek tagħmel meta tiġi għal post li fejn hu ħajsaqsik proceed once authentication is successful, hemmhekk qafas back u fuq l-iskrin ħatara QR code. QR code huwa issu barcode fejn bil-kamera tal-mobile, il-mobile ħajjieħu l-informazzjoni. Fuq l-applikazzjoni tal-mobile qafas scan QR code, poġġi il-mobile u l-kamera fuq il-QR code u l-mobile ħajjaraf dak il-code. Ħajsaqsik identification tal-fingerprint jew inkella dak il-5-digit code li kont krejajt meta installajt l-app, u mbagħad fuq l-app ħatara code ġdid li inti trid tpoġġi fuq il-website minn fejn qed tixtri. U mbagħad hekk ħatgħaddi t-transazzjoni. Probli tajlu għaliex hija iktar sikura dis-sistema l-app. Għaliex għax inti jekk tuża sistema tal-SMS jekk xi ħadd għandu l-unlock password tal-mobile tiegħek li ġieli inti eżempju taqsmu ma' xi ħbieb tiegħek biex jużawlek il-mobile, jekk għandhom dak il-password jistgħu jagħmlu transazzjoni. Dis-sistema għandek double protection għaliex għax l-ewwel għandek il-password li tanlockja d-device u mbagħad għandek il-biometric authentication jew inkella dak il-5-digit password li kun krejajt meta installajt l-app. Dan l-app sar mħabba proċess li qed isir li jismu Strong Customer Authentication. Din hija hemm biex inti tkun iktar sikur. Iva hemm pass iktar, imma grazzi għal dak il-pass żejjed li qed tagħmel meta tixtri online, ovvjament is-sistema kollha hija iktar sikura. Di ħadd naqqas ħafna iċ-ċans li xi ħadd jixtri online bil-kard tiegħek mingħajr il-barka tiegħek. Hija sistema iktar sikura għalik u għalija.